O Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills through Christian model. We sing with joy through Santa Rita's praises. To God our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders. Such rose in Rita's hands, blossoms in every season. Jien Sister Teresa, Soru Agostinjana, insellimlek u nilqek għal dan il-programm ġdid ta' qarib spiritwali li tul din l-iskeda se jlaqqana ma' qaddisa ferm popolari li mhijiex ħlief Santa Rita minn Kaxja. Persuna eżis semmija li jgħexet il-ħajja tagħha fuq dak biss li ritalla minna. Allura tista' tkun ta' xempju għalik u għalija. Nibdew billi nsejħu fostna it-Trinità Qaddisa b'isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Qabel kull programm nixtieq ngħid din it-talba. Santa Rita, li tolbok tenni biex inħares lejk, lejn id-batija li inti għaddejt minna u minkejja kollox mhux biss bqajt temmen, iżda tlabt lil mulej biex jagħtik xewka mill-kuruna tax-xewk tiegħu biex bekk taqsam miegħu dik l-agonija li huwa ġarrab bl-imħabba għalina. Għamel li b'talbek anki jien nkun kapaċi niflaħ għal kull tbatija ħalli meta l-mulej sejjaħli nieħu l-premju li nibqa' ngawdih għall-eternità bħalma għamilt int. Talba verament sabiħa u ġveru. Issa ngħaddu biex nibdew dan il-ktieb verament sabiħ li se jkun magħna tul din l-iskeda li jġib l-isem Santa Rita minn Kaxja, miktub dan b'verżjoni ġdida tal-ħajja ta' din il-qaddisa skont sejbiet ġodda. U kif niftu hekk qed nara hawnhekk il-kelma dedika. Dan il-ktieb huwa dedikat lil min? Lid-devoti kollha ta' Santa Rita f'Malta u Għawdex. Imbagħad hawn miktub rat ta' ħajr imur b'mod speċjali lis-Sinjura Elena Boġejja li joġebha taqleb dan ix-xogħol fil-lingwa Maltija mill-ktieb bit-Taljan ta' Padre Remo Piccolomini OSA Agostinjan u Natalino Monopoli. Il-ktieb bit-Taljan jismu Santa Rita di Kaxja, la stigmatizzata Agostinjana di Kaxja. Kien ippubblikat fl-10 ta' Frar 2006. Imbagħad Patri Agostinjan li hu Peter Paul Kakija OSA fittex li adatta l-kontenut ta' dan il-ktieb għalija għalik. Jispiċċa billi jgħid sens ta' gratitudni u rat il-ħajr imorru għal Francesco Pio Attart li bil-paċenzja ra u korreġa it-test personaġġ magħruf magħkom sew semmew ġvera fuq Radio Marija. Il-ktieb kien stampat f'Mejju tal-2017.
Issa ngħaddu eżis semmija għal preżentazzjoni ta' dan il-ktieb miktuba minn Father Peter Paul Kakija Agostinjan. Dan il-ktieb fuq Santa Rita qed jiġi mniedi meta l-Provinċja Agostinjana Maltija qiegħda tiċċelebra il-biċentinarju minn mindu nqatet mill-Provinċja ta' Sqallija. Eżattament, palma jsostni l-provinċjal Raymond Francalanza, dan kien il-provinċjal dak iż-żmien, li qal iktar milli nfakru l-awtonomija li ksibna, nixtiequ nfakru il-ħolma ta' Wistin, jiġifieri ħajtu l-esperjenza tiegħu dak li jemmen għex u għallem. Il-mixja li jagħmel fih innifsu u ma' oħrajn, dawn kollha għal il-provinċjal. Nixtiequkom li tibqgħu tgħixuhom. Fuq din il-ħolma ta' Santu Wistin eżis semmija imxiet ukoll il-qaddisa tagħna Rita ta' Kaxxja. Din il-preżentazzjoni ġdida tal-ħajja ta' Santa Rita li nibtet mill-passjoni agostinjana ta' Padri Remo u ta' Natalino tivvalorizza il-qofol naturali tal-esperjenza tal-qaddisa tal-impossibbli fuq l-art tal-Umbria. Fil-qalba tal-Italja fejn twildu tant qaddisin hemm. F'din l-art Alla ħalla l-impronta tiegħu. Forsi għalhekk tant u tant pellegrini u turisti iżuru dan il-post. Santa Rita f'dan il-ktieb tiġi ppreżentata fil-ħafna aspetti tal-ħajja tagħha flimkien ma' sinjali oħra li jmorru magħha bħal huma il-wart, id-dawl, ix-xewk, l-għeneb. Huma sinjali dawn żgħar imma għamlu importanti il-ħajja ta' Rita li diġà minn kmieni rabtuha mal-kurċifiss. Rita fil-ktieb ta' Padri Remo u ta' Natalino hija ppreżentata fl-ambjent Agostinjan ta' Kaxxja, promotriċi ta' dawk il-valuri tal-ħajja li llum infittxu li nakkwistaw bħal il-kalma fid-diffikultajiet tal-ħajja, il-paċi fejn hemm il-firda, il-faraġ fl-awġ li jolqotna fil-ħajja. Min jaqra jew jisma' kif se tagħmlu intom semmija din il-ħajja ta' Santa Rita bla dubju imur ifittex l-għajnuna biex ibiddel dan il-qari li sa jisma' fit-talb. U l-ktieb joffri wkoll dan is-sussidju biex jgħin lill-qarrej jew lilek li qed tisma' tingħaqad ma' Alla u hekk tara fil-qawwa tal-fidi u lena tal-paċi interjuri. Naddu hekk issa għad-daħla ta' dan il-ktieb. Santa Rita minn Kaxxja. In-nar tal-fidi u l-fwieħa tal-ward. Ta' kull sena, fil-21 u 22 ta' Mejju, f'Kaxxja tiġi ċċelebrata l-festa ta' Santa Rita. Din il-festa tinqasam f'żewġ wirjiet kbar ta' merħba u devozzjoni lejn din il-qaddisa kbira.
Lejlet il-festa ikun hemm ħuġġiġa sħiħa ta' fjakli li jinġabru mid-devoti li jiġu minn kull parti tad-dinja biex jiftakru dawn u jġeddu d-tifkira tal-lejla tal-21 ta' Mejju 1447 meta tħabbret il-mewt ta' Santa Rita. Jiġu jiftakru f'meta fil-mument tal-mewt ta' Rita, il-qniepel tal-monasteru ta' Santa Marija Maddalena bdew idoqqu weħedhom biex iħabbru mewta. Minnu fih, in-nies ta' kaxjar ħewla jiġru fejn il-monasteru biex jitolbuha u jagħtuha qima. Id-dawl huwa sinjal ta' fidi. Ekku li minn dakinhar Santa Rita ħarġet mill-kwiet tal-monasteru u saret dawl iħeġġeġ bl-imħabba lejn Kristu li issa bħal donnu inxtel b'aktar qawwa biex idawwa lid-dinja. Kristu stess għalinna, jien id-dawl tad-dinja u lill-apostli kien qalilhom u llum qed jgħidha lili u lilek. Intom il-melħ tal-art, intom id-dawl tad-dinja. Bid-dawl qawwi tal-fidi u l-imħabba tagħha, Santa Rita qed iddawwa lilna, qed turina kif fuq l-eżempju tagħha aħna wkoll nistgħu nkunu xhieda u dawl għall-oħrajn. Nhar 22 ta' Mejju mbagħad jum il-festa ta' Santa Rita huwa wkoll jum ta' wart u fwieħa. Dakinhar it-triq ta' quddiem il-Bażilika tkun mimlija devoti ixejru l-wart u jitolbu l-interċessjoni ta' Santa Rita. Il-fwieħa li toħroġ minn dak l-eluf ta' wart hija it-talba ta' ħafna li ħirġa minn qalbhom u tola l-fuq quddiem Alla. Santa Rita toffri sabar u ħnina lil kull min jitloba bil-ħerqa. Ħajjita kollha kienet mimlija fwieħa li huwa talb kontinwu lill-Alla li tant ħabbet. Santa Rita għaddejja umli. Bħal Marija Ġesu li stqarret u xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Min issa kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja, hekk insibu fil-Magnificat u ġveru. Santa Rita semmija kienet imnisla u għexet fl-umiltà. Rita twildet u għexet f'Rocca Porena. Kien hemm biss ftit djar mdawrin bil-muntanji fejn qatt ma kienu jistgħu imqar igawdu u jaraw it-tluħ u l-inżul tax-xemx minn fuq ix-xefaq.
tant kien post xkejken li lanqas ma kont issibu fuq il-mapep tal-ġeografija. Iżda minkejja dan kollu kien propju minn Rocca Porena li feġġed din il-qaddisa li fewħet lid-dinja biqdusita. Bl-umiltà kbira tagħha, Santa Rita għexet ħajjita ta' kuljum daqs li kieku kull ġurnata kienet rigal ta' Alla. Kemmi sabiħa di. Santa Rita, kieku nagħmlu hekk aħna wkoll. Għexet ħajjita ta' kuljum daqs li kieku kull ġurnata kienet rigal ta' Alla. Kull ġurnata hi rigal ta' Alla. Int fiex tinsab. Il-Knisja għandha ħafna qaddisin kbar. Nistgħu nsejħulhom ġganti ta' qdusija għax kienu kbar fil-qdusija tagħhom. Qaddisin li għaddew minn esperjenzi li diffiċli jiġu ripetuti wis inqas minna l-bnedmin komuni. Insemmi lil Sant Wistin, Sant'Ignazju ta' Loyola, Santa Teresa t'Avila. Dawn kienu wkoll fundaturi ta' ordnijiet reliġjużi li dawk li daħlu fihom kienu jgħixu ħajja li jagħmluha aktar ħafifa għalina biex nimitawhom. Huma mudelli sempliċi li jimxu magħna f'ħajjitna ta' kuljum biex jenuna u jagħtuna l-kuraġġ nelbu l-muntanji tal-prova tagħna. Minn dawn l-ordnijiet reliġjużi ħarġu għad kbir ta' qaddisin li bħajja ta' umiltà kbira irnexxielhom jiksbu l-qdusija. Huma eżempji ċari għalina. U Santa Rita li fuqha sa nitkellmu f'din l-iskeda eżis semmija hija waħda minnhom. Santa Rita, il-qaddisa tan-nies. Santa Rita kienet diġà meqjusa bħala qaddisa, mhux biss meta mietet, iżda saħansitra anki tul ħajjitha. Dan sar uffiċjali meta il-Knisja għamlitha bejata fis-sena 1628. 181 sena wara mewta. Kien fis-sena 1900 li ġiet proklamata qaddisa. Il-Knisja stess tallimna li Vox Populi, Vox Dei, ġifieri il-kelma tal-poplu hija il-kelma ta' Alla. U tassew li matul iż-żminijiet kienu eluf id-devoti li għamluha il-qaddisa tagħhom sa minn qabel ġiet iddikjarata qaddisa mill-Knisja.
Bħal fil-każ tal-Papa San Giovanni Pawlu II niftakruh fi żmienna u veru li anke dakinhar tal-funeral tiegħu l-għajta tan-nies preżenti fi Pjazza San Pietru dwiet ma' kullimkien. Santo subito, qaddis malajr. U l-Papa, suċċessur tiegħu Benedettu 16 li ftitilu ħallina llum jinsab mal-mulej, ma għax itawwal iż-żejjed biex jiftaħ il-proċess tal-beatifikazzjoni. Fil-fatt, fit-28 ta' Ġunju tal-istess sena ġie miftuħ f'Ruma dan il-proċess u kompla jħaffef il-proċess biex il-Papa Giovanni Pawlu II kien iddikjarat qaddis nhar is-27 ta' April 2014. F'dan il-każ kien il-poplu li blajta tiegħu għaġġel il-proċess kollu. Fil-kitba tagħna matul din l-iskeda ser naraw kif Santa Rita rebħet it-tbatijiet fil-mixja ta' ħajjita permezz tal-għaqda intima li kellha ma' Kristu kemm importanti. Eżiż semmija li nsegwuha di u nagħmluha. Rebħet it-tbatijiet Rita fil-mixja ta' ħajjita għax kienet faqda intima ma' Kristu. Se naraw kif il-ferħ ta' din il-għaqda ma' Kristu għena biex twettaq lan li għali ħalla kien ħalaqa. Hija se tkun bħala eżempju għalina l-kol biex f'Santa Rita ħdejna bil-għajnuna tagħha u bil-grazzja ta' Alla narfu iva ngħixu il-pjan li ħejja Alla għalina tul ħajjitna kollha. Qabel tibda taqra jew tisma' dan il-ktieb tajjeb li tkun taf dan li ġej. Matul il-medda ta' snin inkitbu madwar 300 storja dwar il-ħajja ta' Santa Rita ta' Kaxxja. Kienu seħula il-perla tal-Umbria, xi wħud fil-qosor oħrajn nitwal b'aktar tarif ta' min jorbot fuqu. Hemm oħrajn imbagħad li ġew imżewqa b'ħafna stejru leġġendi, ħafna drabi maħluqin mid-devoti matul iż-żminijiet. Saħansitra kien hemm ukoll min stqal li l-ħajja ta' din il-qaddisa kienet kollha kemm ħliqa, se dan mhux veru. Dan jiġduh il-ftit dokumenti li għandna. Min fuqhom nistgħu tassew noħorġu l-karattru ta' din il-mara straordinarja li bl-umiltà tagħha uqdusita għal sekli sħaħ irnexxiela ssir magħrufa madwar id-dinja kollha anki minn dawk mhumiex ta' twemmin tagħna. Tassew li Alla olla ċkejknin il-ħajja ta' Santa Rita hija mwaħda ma' dik ta' Kristu msallab, kellha mħabba għamja lejn id-batijiet ta' Kristu imsallab, hija għexet tassew ħajja ta' tama fi Kristu rxoxt, hija tassew ħassa li qatt ma instabu aktar dokumenti dwar il-ħajja unika ta' din il-mara li b'kuraġġ kbir għaddiet minn tam diffikultajiet fil-fażijiet kollha ta' ħajjitha, mara li għandha tkun ta' eżempju għan-nisa kollha. Rita għexet fi żminijiet ta' taqlib kbir. Kien hemm ix-xizma fil-Knisja Kattolika mill-1378 sal-1417 u l-intħil soċjo-politiku tal-Kunsill ta' Kaxxja. Instabu għatta dokumenti storiċi dwar dawn is-sitwazzjonijiet iżda jibqa' l-fatt. Stramp li dwar il-qaddisa tagħna ftit li xejn nafu. U wkoll misteru kif wara ħajja ta' 40 sena bħala reliġjuża fil-monasteru ta' Santa Marija Maddalena, l-istess ħabasorijiet ma ħallew ebda ħil ta' tarrif dwarha. Jew kol ħaġa kurjuża kif.
anki l-patrijiet Agostinjani li kienu magħrufin għat-tradizzjoni reliġjuża soda u anki bħala promoturi tal-fidi u l-kultura ma kitbu xejn dwar Santa Rita. Jista' iżda jagħti l-każ li fil-fatt kemm is-sorjiet sħaba u kemm il-patrijiet kienu ħallew xi kitbiet li b'xorti ħażina intilfu b'xi terremoti li ħakmu dak ir-reġjun fejn it-terremoti hemm huma frekwenti ħafna. Li nafu fi żgur u li fis-sena 1457 il-mirakli li Alla kienu wettaq bl-interċessjoni ta' Santa Rita bdew jiġu reġistrati minn nutar. Imma nistaqsu x'kien sar minn din l-ewwel lista ta' mirakli tan-nutar Domenico de Angelo tas-sena 1457? U allura semmija. La darba ma nistgħu nagħmlu xejn biex dawn id-dokumenti tant importanti jaraw id-dawl ikollna nikkuntentaw bil-ftit tarif li għandna li hu daqstant ieħor importanti. Naqafaw semmija jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. O Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills through Christian model. We sing with joy through Santa Rita's praises. To God our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders, such rose in Rita's hands, blossoms in every season.